se naqbad indoq. Xtaqt nitgħallem xi strument, forsi nibda ndoq fl-orkestra, jew inkella ma' xi banda nieħu sehem fil-marċ tal-festa. Bdejt nitħajjar għall-vjolin b'dawk in-noti tant ħelwin, imma f'daqqa reġa' bdieli għax smajt fatt tassew kurjuż. Robert qallil l-kordi huma msaren ta' qattus. Imbagħad aħjar kitarra ma tqumx wisq biex xejn tixtriha, il-band skola li la jdoqqu. Żgur ma tridx wisq erf għaliha. Imma ħejjem il-problemi għax lil Robert Mario qallu li selħitlu subaħ kollha u tgħidx kemm rabbewlu kallu. Mela allura aħjar trumbetta għaliex dik bin-nifs tindaq. Imma le dik meta ddoqqa toqgħod beżza Marja. Tamburlin, tambur, katuba. Iva, jien dawn żgur nixtieq. Niżdommi qalt li dabbar rasek, narmihomlok f'nofs ta' triq. Hemm il-pjanu, imma jgħidu studju fih ma jaqta' xejn. Jien rrid strument wisq eħfef li nitgħallmu f'ġimagħtejn. Hemm l-akkordin, jiena naħseb illi dak ma tantxu tqil. Imma ħejjek niftħu nagħlqu nistħajjilni xi fidil. Il-flawt ħelu, attrajenti, għandu ħsejjes li joġbuni. Imma dawk it-toqob kollha xi waħda d żgur iħawduni. L-arpa wkoll l-istrument mill-isbaħ, kulħadd jieħu gost jismagħha. Iżda dik fi akbar minni kif qatt nista' nlaħħaq magħha. Naħseb jaqbel ninsa kollox qabel nagħmel xi ħmerija għax dawn l-istrumenti kollha komplikati wisq għalija. Flok indoq vjolin jew pjanu, flawt, trumbetta jew kitarra, aħjar nagħżel xi ħaġa ħfef bħal qampina tal-bib ta' barra.